Aħna l-moviment tal-bidla f'dan il-pajjiż, dan kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat li tenna li wara riformi kbar fil-qasam tal-enerġija u tas-saħħa issa jmiss dik li jiddeskrivi bħala rivoluzzjoni soċjali fil-qasam tax-xogħol. Wasal iż-żmien illi l-liġijiet tax-xogħol f'pajjiżna ikunu qegħdin jitbidlu biex jisiru aktar relevanti għaż-żminijiet. F'attività politika fiċ-Ċentru Laburista f'San Ġwan, il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar kif huwa dan il-Gvern li bidel sistemi li kienu ilhom hemm għexieren ta' snin għal sistemi moderni li qed iwasslu għal arja aktar nadifa u kontijiet orħos u aktar sostenibbli. Fil-qasam tas-saħħa elenka diversi kisbiet bl-investiment tal-privat għal żewġ sptarijiet ġodda f'pajjiżna jkun fil-qofol. Dwar il-liġijiet tax-xogħol speċjalment fejn jidħol il-Mart, il-Prim Ministru rikonoxxa li min ħaddem dejjem mexa b'umanità iżda hemm bżonn li din tinbidel fliġi. Aħna rridu u ħabbarniha fil-budget u ħankunu qegħdin nagħtu din is-sena ċans biex jintlaħaq ftehim fuqha. Li aħna rridu illi kull min ikollu l-kanser ikollu leave aktar sabiex ikun jista' jieħu il-kura. Lilin mill-kanċer il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista sostna li s-sena d-dieħla trid tiddaħħal sistema li tagħti aktar drittijiet lil ġenituri, speċjalment lil ommijiet fejn jidħol martu lidhom. Drittijiet li fid-dawl tal-abbuż jirrikjedu konsultazzjoni wiesa'. Aħna rridu sistema illi permezz tagħha ħaddiem ikollu dritt illi jekk uliedu u lieda iqumu morda ikunu jistgħu jieħdu leave speċjali biex jieħdu ħsieb il dawk it-tfal ukoll. Fejn tidħol il-paga minima dan il-Gvern diġà ta' sinjal li din m'għadix adekwata, m'għadix biżżejjed. Għaldaqstant Joseph Muscat tenna li wasal iż-żmien li trade unions u min ħaddem jiltaqgħu biex jintlaħaq ftehim. Jekk ma taġibri din miskuża li mbagħad noqogħdu ngħidu sma ma kienx hemm ftehim ma nistgħu nagħmlu xejn. Le, jekk ma jiftehmux it-trade unions u min jħaddem dwar sistema ħajdaħħal sistema il-Gvern li permezz tagħha ħankunu qed inżidu il-minimum wage.